Il-proġett jinkonsisti f'ġiex fażijiet. L-ewwel wieħed biex jinbena pont li qed taraw warajja biex jintuża n-nies li jaqsmu min-naħa tal-Birgu għan-naħa ta' Sant'Angelo bil-mixi, jew bir-rota, jew b'xi forma oħra ta' mobilità attiva. U dan sar biex ikun aċċessibbli għal kulħadd, peress li l-pont eżistenti mhuwiex aċċessibbli għal kulħadd, u jkun iktar sigur peress li l-pont ħajaqsam jekk hemm separazzjoni bejn min qed jimxi u mill-vetturi. It-tieni parti tal-proġett jinvolvi l-bini ta' pont ġdid għall-vetturi. Dan sar b'koordinament mal-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali. U l-pont il-ġdid ġie ddisinjat biex jiflaħ il-vetturi moderni tal-lum li huma ħafna iktar peżanti mill-vetturi li kienu jaqsmu l-pont mit-sena ilu meta l-pont eżistenti kien mibni oriġinarjament.